Għal darba oħra l-Maltin u l-Awċin żammu l-appuntament tagħhom f'ġurnata xemxija sabiex jiċċelebraw il-festa ta' San Giuseppe. Folol ta' nies inġabru ir-Rabat sabiex jiċċelebraw il-patrun tar-Rabtin f'qudies solenni immexxija mill-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna. F'qudiesa kantata u ċċelebrata l-Arċisqof fakkar il-ħajja ta' San Giuseppe Mastru Daxxa li kien jaħdem fil-Belt Xkejkna ta' Nazaret, fejn iddeskriva lil San Giuseppe bħala raġel ġust illi jifhem, imexxi u jgħix il-kelma tal-mulej, raġel illi kien imħeġġeġ ma jibżax. Fl-omelija li wassal l-Arċisqof spjega kif din il-kelma għandha bżonna d-dinja kollha, dinja illi hija medda bil-kambjament tal-egoizmu tal-bniedem u l-effetti tiegħu. Huwa għalhekk li bħalma qal lil Giuseppe il-mulej jgħid lilna wkoll sabiex ma nibżgħux u biex nilqgħu lil kull proxmu illi jiġi fostna. Preżenti għal din il-festa kien hemm il-President ta' Malta George Vella, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-Sinjura tiegħu Anne Mary, il-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola, ix-Shadow Ministers Rebecca Borch, Ian Vassallo Ħaġi u Charles Azzopardi, flimkien ma' kunsillira u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista. Susekwentament il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjara fil-każin tal-banda ta' Lil Adam fir-Rabat.